Rogwa Tajba, kap, konsillera. Ħanibbaża d-diskors tiegħi llum fuq żewġ elementi li instigawni biex nagħmel il-pass tiegħi fil-politika. U huma wkoll żewġ elementi li konstantement nirċivihom mingħand l-għawċin: il-kuraġġ u t-tama. Irid ikollok kuraġġ biex wara telfa ta' 36,000 tagħżel li terġa' tibni mill-ġdid u mhux iż-żarma, u dak il-kuraġġ huwa dak li ġabna hawnhekk illum. Il-Malti jisħaq li jrid ikollok kuraġġ ta' sur biex tirnexxi. Jidher imma li l-interpretazzjoni ta' kuraġġ għal dak gvern hi kemm għandek but kbir jew kemm inkapaċi tibni l-akbar torri, jew inkella kemm għandek kuraġġ li tinjora t-trasparenza u l-meritokrazija għal benefiċċju ta' dawk l-erba tal-qalba sabiex huma jkomplu jieklu b'aktar minn ħal wieħed. Fi żjara tiegħi għand il-familji Għawċin nara definizzjoni oħra tal-kuraġġ. Nara l-kuraġġ tal-ħaddi mawċi li b'tama li jtejjeb is-sitwazzjoni ta' familtu jistinka b'aktar sigħat ta' xogħol li jrendu lilu u lilu liedu. Nara l-kuraġġ tal-istudent Għawċi li b'nazzjew mal-temp jaqsam il-fliegu b'tama li jikseb edukazzjoni u futur aħjar. Futur li kull bidwiu sajjed li jitkellem miegħi jara ħim ċajpar hekk kif qed jiġi minsi mill-awtoritajiet. Però għal dawn ngħidilhom ħbib tiegħi għamlu kuraġġ u għamlulna kuraġġ. Inħoss il-kuraġġ trażmess fija mis-self-employed u n-negozji żgħar li baqal u b'determinazzjoni jkunu huma li jistinkaw u jkabblu l-operat tagħhom u mhux jistennew xi ministru għal xi miljuni. Però dawn ukoll għandhom tama illi aħna ma nibqgħux inħarsu lejn għawdex biss bħala kalamita ta' voti, imma nħarsu lejn għawdex bħala kalamita ta' xogħol, opportunitajiet u għan-negozji. Nintela b'kuraġġ inkun fostkom hawnhekk u naħdem f'dan il-partit. Dal-partit li ta' tama u kuraġġ il-dal-pajjiż il kull Malti u Għawċi. Meta għawdex għatalura sab li l-Anton Tabone li xpruna viżjoni li għada relevanti sal-lum. Meta l-Għawċin twarbu minn gvern laburista sabu il-Giovanna De Bono għalihom u l-dawn minn hawnhekk mill-qalbi ngħidilhom grazzi ta' dak kollu li għamiltu għal Għawdex u l-Għawċin. Ma' sħabi Frederick u Chris illum nara li nkompli nibni fuq realtajiet tas-soċjetà Għawċija u mal-bqija tal-kandidati se jkun fuq quddiem li nissel tama f'kull Għawċi. U għalhekk kont jien instigajt aktar tama u rispett lejn il-ħaddiema tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, però akkużawni li qed inbeżża u pruvaw jaqtaw l-qalbi u jattakkawni minn ġimgħa għall-oħra. Però għandi kuraġġ biżejjed li fejn nara ċamma ta' korruzzjoni se nitkellem u fejn jitmislawx se nkun fuq quddiem biex nipproteġih. U aktar minn kollox nara li jiġi aġevolat u mhux sfruttat mill-barrani. Inħoss it-tama tal-Għawċin li Għawdex jingħata miżura ta' poter politiku f'idejh stess u se naħdem bil-Partit Nazzjonista fil-Gvern biex ikollna kunsill reġjonali Għawċi flimkien mal-Ministeru għal Għawdex sħiħ sabiex l-Għawċi ikun strumentali għan ieħor nifsu. Inħares kuraġġ lejn tmexxija li tiġġieled il-korruzzjoni u mhux tipproteġiha. Inħares lejn Prim Ministru li jkun sot kontra il-gideb, il-korruzzjoni u l-kriminalità u dal-Prim Ministru jista' jkun biss Simon Busuttil. Il għaliex il-valur ta' kull bniedem jitqies fuq l-integrità, is-sinċerità u ħidmitu. Dawn il-valuri flimkien mal-ġustizzja, il-libertà u x-xogħol dal-partit bena pajjiż. U għalhekk ħbib tiegħi illum ejja nagħmlu kuraġġ ħalli nirnexxu l-koll flimkien. Grazzi. Grazie Ryan, the student.